Huma 9 l-bordijiet ta' awtoritajiet, aġenziji u entitajiet oħra illi jaqgħu taħt ir-responsabilità politika tal-Ministru Mario De Marco. Il-membri kollha ta' dawn il-bordijiet jirċievu ħlas li jvarja skont il-pożizzjoni illi jokkupaw. L-ogħla ħlasijiet isiru lil kapijiet eżekuttivi. Il-bord ta' tmexxija ta' dar il-Mediterran huwa magħmul minn 6 persuni illi bejniethom f'sena jitħallsu 90,000 euro. Il-kap eżekuttiv waħdu jitħallas iktar minn 60,000 euro fis-sena. Il-bord ta' tmexxija ta' Teatru Manuel magħmul minn 5 min nies jitħallas 26,700 euro. Il-membri tal-bord tal-Fondazzjoni Ċentru għall Kreattività jitħallsu ftit iktar minn 50,000 euro, bil-kap eżekuttiv waħdu jitħallas ftit aktar minn 30,000 euro. Minnaħa tagħhom is-6 membri tal-bord tal-Orkestra Nazzjonali jitħallsu 25,000 euro fis-sena. Is-Sovrintendent tal-Patrimonju Kulturali jitħallas ftit aktar minn 32,000 euro, waqt li l-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta għandu dħul ta' iktar minn 55,000 euro. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu għandu salarju ta' 77,000 euro u miegħu jirċievi performance bonus ta' iktar minn 12,000 euro. Iċ-ċemen u l-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura bejniethom jitħallsu kważi 43,000 euro. Bla dubju iżda tispikka l-ispiża fuq saba' uffiċjali tal-MEPA illi bejniethom biss jirċievu mal-470,000 euro fis-sena. Iċ-ċermen waħdu għandu salarju ta' 94,000 euro, waqt li s-sitt uffiċjali l-oħra li l-kol għandhom salarju ta' iktar minn 30,000 euro il-kol jirċievu performance bonus ta' 15%.